Millum l-Arriva bdiet tipprovdi aktar karozzi tal-linja biex tipprova tejjeb is-servizz li fi kliem il-Ministru Ostingat ma tantx beda fuq seq tajba. U dan hekk kif matul il-jum komplew deħlin aktar il-menti ta' nies jilmentaw li jew damu jistennew inkella l-vjaġġ ħa aktar minn normal. Mara mill-Qrendi qalet li damet aktar minn 3 sigħat mill-Qrendi biex tmur il-Madlina. La ġiet il-bas tas-6, la tas-6:30 u lanqas tas-7. Tlajt fej il-Knisja. Tiġi l-117, tabbina għaż-Żurrieq u jabbina għall-airport. Inżilt il-bombi mit-8:30 sal-10:30 sadni ma wasalx. L-Arriva qed tgħid li r-rotot faslu mill-Gvern u dan kien ikkonfermat mill-Ministru Ostingat innifsu meta l-4 filgħaxija kien qed jieħu fil-programm dis-sett. Tal-Arriva jgħidu li n-netwerk għamiltu intom bħala Transport Malta. Il-netwerk id-diżinjajni ħaħna. Il-Ministru Ostingat qed jgħid li f'dal proċess ikkonsulta l kulħadd iżda ta' kunsilli lokali li tkellmu magħna fosthom dawk maġġoranza nazzjonalista qed jisqu mod ieħor. Dan apparti li bil-mod ta' kif fassal ir-rotot il-Gvern għatta vjaġġi li kienu jagħmlu sens issa twaqfu u ma baqgħux joperaw fosthom il-Mellieħa lejn l-Isptar Mater Dei u diversi lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta. Fl-istess programm il-Ministru Ostingat qal li m'għandux għalfejn jagħmel apoloġija minħabba li ta' persuni qed jitħallew jistennew fix-xemx. Ħadd mill-uffiċjali min-naħa tal-Gvern ma għamel apoloġija għal fatt li baqgħu ma sarux it-tinet tax-xemx pereżempju. U x-xemx tal-Ulju ma tħux biex jitinqabad fil-venda mingħajr tinda. Għaliex qabel kien hemm xi tinda? Ma kienx hemm tinda, ma kien hemm il-karozzi tista' tidħol tisken fihom. Mhux hekk fil-karozzi li jkunu Ford. Żgur aħjar mix-xemx. Ma ndaħħu. Issa tindaħħu. Ostingat qal jekk l-Arriva ma tejjibx is-servizz tagħha dawn ser jiġu multati. Iżda l-kap eżekuttiv tal-Arriva David Martin ċaħat li saru xi forma ta' teddidiet simili meta filgħodu kien qed jiltaqa' ma' rappreżentanti tal-Gvern. The Minister is being as supportive as he can be. At the end of the day we have a contract with the Ministry and we need to deliver against that contract and we're doing everything we can to do that to achieve that. Il-kap eżekuttiv ta' Arriva David Martin qal li ma' kuljum li għaddi qed ikun hemm progress.